من فوق الردوم تهدين للوم جيد باش نساير السدرة البابرا اللي عندي في الباسكت في الكشينة تا ماريو. Edha fi kċina ma Mario u Clint illu għandi żewġ chefs mela lura qed nassumi ma naf żewġ riċetti. Veru? Vera neħu gosta ta' jkolli nejn miegħi. Illum ġibt miegħi is-sidra tal-papra. X'se nagħmlu Mario bi? Bħala starter ħa nagħmlu l-rikotta friska, ħa nagħmlu aħna hawnhekk bil-ġrab tal-ħarrub u bit-trab tal-bżar. Bħala main course, bħala main course nagħmlu papra, bl-affarijiet slava xi soltu, xi anżalor, xi foqih salvaġġ. Xi buż bi salvaġġ. Esperjenza ser magħhom daw tieħu gost. Alright, mela nistgħu nibdew mal-ewwel? Nibdew. Tajjeb. Għandek lajnuna llum. Ħa nitfa' il-ħalib, fulfett, kunkun fulfett ta' ħjar. Ħanibdew lill-kotta. Ħanagħmlu l-kotta tiegħek. Alright. Ħa nitfa' l-ħalib hawnhekk jiena. Mela ħalib fulfett. Kif qed diġà fulfett iva? Ħana naqra Clint, inti x'qed tagħmel qed tqattas issa l-basal? Ta' l-basal għar-riżottu għall-pjuri tal-fidloqqa. Okay. Nibdew għan bil-mur. Ħana ma naqa storbju. Ħatam il-storbju għaj purtax. Ħana għamil il-trab. U dal jużajt u għaj peppercorn ma fuq iswed roza. Roza, okay. U da kollox selvaġġ vera ġifiri. Da kemm tliet tipi, però tipi għed biss huwa tajjeb għalik. Tliet tipi. Jiena li jafhom l-istess. Nemm tliet tipi ta' dellu aħna nsibu. U mbagħad hemm din sif post partikolari kienu ġibu l-Ingliżi magħhom li tintuża li kellu. Roset, jien vera nammirak inti li tuża daw l-ingredienti u prodotti Maltin daw kollha anki dali qed tara hawnhekk daw il-fjuri naħseb xi flower arrangement x'intħalt imma li huma affarijiet li juża Mario biex isajjar bihom. U vera insibuhom gżir Maltin. Sa dan it-tant Clint hawnhekk qed ikompli r-riżotto mela għandek il-butir u ġvera butir qed taqla l-basla fih u għandek patata wkoll. Patata kurrat u basal hawnhekk għall-pjuri tal-fidloqhom. Okej, imma l-patata hija parboiled bdejta diġà jew le? Le, nejja. Okej, mela qatt tagħha kjub żamel il-butir u l-basal magħha wkoll dik separata. Issa. Passjajna il-pink peppercorn, id-dust, il-powder, dak huwa lest. Kif jaqbad jgħalli da, qabel ma jaqbad jgħalli, kif jaqbad tagħlaq dak id-duħana kważi lesti. Tara dawk il-ħafna babel żgħar fit-tar. Ziża. Naqbdu proċess biex nagħmlu r-kotta. Issa sakemm qed battal dak inti, Clint x'żidt issa inti żidt il-imbit abjad. Satar u imbit abjad. Is-satar huwa time, mhux vera time u imbit abjad daqshekk. U dak sada tant ħajbda jixrof tifti sa kem nasa fiġi su ġiġa u ma tibdew nżidu l-istok. L-istok. Ok. Inti xed tamel bħalissa li għed neħi? Blend jajt il-buzbis. Biex il-qoxra ma neħduwix. Biex anka tiġi ta' snienek mux tiġi dik il-buzbis għalli għadaqsan. Jgħan il-powder tija. Ejju, differenta ħafna minn dal-ħiġi. Il-laħwa xifu. Issa l-ħalif jider li. L-kotta, mela. Għandek il-ħalif għanna l-ġuleb tal-ħarub, għamma hawnek ukoll. Ok. Da naħseb tagħmlu intu kollu. Ma kelli l-ebda dubju. Għandu ħil. Ok, il-bżar, il-roża. Il-roża. Kollu. Fajn, nara mhux ħażin. Eċ inti għandek? Ħanatu għandek il-peppery taste tal-bżar. Sewa? Għandek is-sweet taste tal- tal-ġuleb. Tal-ġuleb. U għandek il-qrusa. Għandek il-qrusa tal-ħarru hemm combination. Sewa, prosi. Issa ndugu aktar tard. Issa nota, ħanitfa' l-ħalina. Ħall-abjad. Ħall-abjad. Biex ma ttebbawx ovvjament. Għatma milta, assolutament ma konċ nimmaġna li ħna mirur kotta d-dar, imma jek mħiġ daqseg diffiċ li niprufa. Importanti li ma tal-lokx il-ħalib. U għattuża sarvetta li tista taddi minn ġo fija. Kollok mażlim u għadija. Fa mażlim klottuja ta' jepu kol. Ma ninqdew il-mara ta' d-dar jek ma jkollix tista tuża dan u kol. Daqseg u pratikament. Tħallija toqtor. Turbota, tħallija toqtor u tħallija fil-friġġ. Mela ħani ċekkja Clint, inti xagħmel tista' Clint? Xejn dak għadwet jien. Papra bil-mod, dak xaħam joħroġ waqt. Żejt ma żibta xejn. Xejn, għax hi xaħmija minna bħala laħa, mhux vera. Issa jrilla xaħam tagħha joħroġ iż-żejt tagħha żejt. Mela qattajt nejqishom minn daqs inti żewġ rattangolari, żewġ eħe. Ġas kemm ħanimla dajjen. ħana ra kif ħatitwi. Kollox il-fuq hekk isek ħa tagħmel qassata nifti. Forsi le, dan selet ħajkun jiġri ma xogħol bejn naraw bli. Alright. Tajjeb, taqsa żejjed.
Clint, hawnhekk in-naħa tiegħek. Il-qara kemm saret sabiħa l-papra? L-papra. X'għamiltilha dik imma ħfajtilha l-busbis? Il-busbis niblendjena l-ewwel. Likjer dak mhux pure biss. Le, dan likjer. Għandu ftit alkohol ukoll fih. Ah, lissa likjer tajni. Likjer tar-rummin. Imbagħad iktar tard ħantuh il-frott u l-ġus tar-rummin ukoll. طيب من هذاك الجول فورن كم سنتو؟ 5 مرات بس كلو الكوتو الكوتو ما نشل فيه سي راس دي جاسارت اول رايت هذاك الجول فورن صدتانت نراو دا شي كلينت شات اتاو حتى الفدلوم البيوري شنو فدلوم فدلوم بوراش بالانجليز بيانتا سالفاجا هذاك الليك سريك ما طول اه نو بابرا عندها في الفرن الباكر الجول فورن كل كم حتى مهيدي سنتيا 5 مينيتس نرستيها وان كومبلو وان اخرى هاي Xinta għata xame jivroġ loġ. Ibżali għalijax, dik nħobba roza. Ok, mela sakem għabel ma tkompli jinti da, sakem għanna l-papra edha fil-forn, jina ħani għafda xejn, għalli għankintom tiħdu break, taraw xinuma l-ingredienti li għanna bżon għal dawn iż-żewġ riċetti, nerġaw nitlura nkomplu għaddejjin bliklatana. Għal-rikotta parsel bil-ġulep u l-bżar roza għanna bżon rikotta, ġulep tal-ħarrub, bżar roza mitħun, melħu bżar u filo pastry. Sidra tal-papra bil-busbis selvaġġ u ġu tal-anzalore għandna bżonn. Sidra tal-papra, busbis u anzalore. Għal-kontorn imbagħad għandna bżonn ross, imbit abjad, stok tal-ħaxix, rummin u satar. Tajjeb, mela skont Mario, il-parsis baqalhom biss minuta, ġifieri sakemm għandna dawk fil-forn, nistgħu nkomplu s-selid li kont qed tgħid diġà. Busbis ħat ixredja wkoll, inti sadattant x'qed tagħmel? Flower arrangement ieħor? Nippikja l-ewwel ta' asparagus. X'inhu asparagus Malti da? Hija. Sprax. Sprax. Xrejjed il-busbis għandna karotti. Karotti u kurrat. Kurrat. Mela x'qed tagħmel Clint? Ejdi naqra ta' biex x'inhu ġelat? Sorbija tal-Queens, sfejġer. Queens huwa sfejġer. Sfejġer. Jagħmlu huma wkoll da' sorbija. Mekka għanna naqa fjuri tal... Daw jittiklu kol, nistani kol. Jittiklu. Tal-almins. E, almins dik? Ija. Rose, tara xie ġmilta kuluri, kolla naturali. Abbas, nemmek. Hawnhekk fl-istess ħin qed nagħmlu l-spraġi spraġ u l-faqih selvaġġ li għandna qegħdin inqallu ftit. Mela dak il-purè li għadna kemm rajnik tagħmel kien fih il-fidloqhom li blanxjaj. U l-patata, il-basal u l-liks. U l-liks, eżatt, il-kurrat li kellna fil-borma għaddejjin hemmhekk fl-ilma. Biex induq da l-spraċ li l-salvaċ. Spraċ. Jess, salvaċ. Jisa soppa ġi. Ekko. Tik. Perfettak fin hoppa jien. Prosit. Mena dak wieħed. Tajjeb, proset, ħan iċċekkja li għandi ir-ritratti tajjeb ukoll. Aha, all right. Mela dawk għal fuq il-paġna tagħna fuq Facebook issa f'idejkom biex tiċċekkjawha. Issa intom daq sexual llum naħseb ħdimtu biżejjed, ejja morru fuq il-mejda flimkien unduqu tazzan bit-tajba u nduqu da l-kapu lavur li għamiltu, all right? Ċinċin. Għas-saħħa tagħna. Biex ħanibdew bil-parsil? Naqsmu l-parsel? Eh, naqsmu għamela surprise! Sadattant, jien għamma għandu. Nishtiq, nistandu di? Mela, sfejġe. Sorbet għal-sfejġe. Bikurzita. U dak jikut ħallatom biex ti kolek? Nifem. L-ideja, l-ideja, uġaġa, s-ħuna xaġa kisħat. L-irkotta.
għandu il-papra, s-sabbiċa minn bat iktar tard nkompli nikol. Di kellek ħafna minna f'idejk, Clint. Ejja. Nħu naqra l-purew ukoll. Ħudu, ta' ħudu. Proteina, ma' risotto. L-anżalur. L-anżalur. Kemmu ħelu risotto? Ħbib, proset, jiena nieħu ħafna gost niġu għax naf li tużaw prodotti naturali, mhux ħankun kapaċi forsi nsajjar daqshekk tajjeb, imma nieħu gost ħafna li niġini kol minn taħt idejkom hawnhekk. Grazzi wkoll lil Miracle Foods tal-li provdinna s-sidra tal-papra llum. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna u fakkarkom biex iżżuru il-paġna tagħna ta' fuq Facebook biex apparti taraw dawn l-ingredienti u riċetti li nagħmlu aħna fil-programm taraw ukoll l-avventuri tagħna. Ma baqalix għax ngħidilkom li f'narakom il-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor mad-daqqa tajjeb.